aħna rappresentaw ħafna employers, ovvjament il-pożizzjoni tal-employers, laqdiet kollha tal-employers hija waħda unita, ġifieri inħossu li ħajkun hemm concerns għall-employers mhux qed ngħidu li llum m'għandniex impjegati li qegħdin jużaw il-kannabis u m'għandniex challenges li qegħdin naffrontaw f'da sens, però il-fatt li tkun iktar aċċessibbli nibżgħu li jista' jkun li jkollna iżjed diffikultajiet u li forsi jkun iżjed diffiċli biex wieħed ma jittollera jgħix fuq il-post tax-xogħol. Naħseb hemmhekk hemm bżonn li l-employers jiġu supported iktar. Dan kien it-tħassib li qasmet magħna Marisa Xwiereb, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ, fid-dawl tal-liġi li ġiet preżentata mill-Gvern Laburista fil-Parlament u li qed tippreżenta qafas dgħajjef li jirriskja li jħalli impatt negattiv kbir fuq is-soċjetà tagħna. Liġi li jista' jonqosha biss it-tielet qari u l-firma tal-President. Il-Kamra tal-Kummerċ hija fost 53 organizzazzjoni u individwi li permezz ta' petizzjoni li ġiet iffirmata fil-jiem li għaddew qed jinsistu għal tibdil f'dak li qed jipproponi Robert Tabela. Fost dawn hemm ukoll il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preca. Meta tkellmet ma' Net News Marisa Xwiereb saħqet li laqdiet l-individwi li ppreżentaw din il-petizzjoni ilhom snin twal jaħdmu fuq il-qasam tad-dipendenza tad-droga u għalhekk huwa diffiċli li tiddaħħal liġi bħal din mingħajr ebda konsultazzjoni. Petition huma semmew affarijiet li aħna bħala Kamra tal-Kummerċ konna lenkajna anki fid-dokument li ħriġna waqt il-proċess ta' konsultazzjoni. Fosthom l-importanza li nirregolaw il-livell ta' THC fil-cannabis li tkun available minn dawn l-assoċjazzjonijiet. Anki li nipproteġu kemm jista' jkun lil minu taħt l-età għaliex hemmhekk hemm l-iktar riskju li tiżviluppa dipendenza u fuq kollox li kampanja edukattiva li jkollna tkun waħda li tenfasizza l-element ta' riskju iktar milli tipprova tinnormalizza. F'isem il-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb appellat lil Prim Ministru Robert Tabela sabiex ma jibqax għaddej bħal romblu minn fuq kulħadd u ma jibqax jinjora tħassib tan-nies u l-appelli ta' diversi professjonisti u għaqdiet li ilhom snin twal jaħdmu f'dan il-qasam.